L-attak fil-konfront tiegħi għandu delf Malta. Hekk sostna l-eks kummissarju Malti John Dalli f'kummenti espressi mal-Gazzetta di Malta Independent on Sunday b'referenza għal mod kif il-medja li fi kliemu hija kontrollata minn GonZPN qed tattakkah b'mod ikkoordinat. Dalli qal li se jkun qed jiftaħ libel kontra l-medja tal-Partit Nazzjonalista Malta Right Now li ppubblikat rapporti ffabrikat dwar laqgħa li hu kellu ma' żewġ persuni fuq ftehim ta' flus. John Dalli qal li dan huwa assassinju tal-karattru orkestrat fil-konfront tiegħu li qed isir lejlet elezzjoni ġenerali fi żmien meta GonZPN qed jibża li huwa se jagħmilhom il-ħsara bil-kummenti tiegħu dwar il-mod kif qed jitmexxa l-pajjiż. Din hija vendetta li l-hom jixtiequ jagħmlu fil-konfront tiegħi biex ikissruli l-kredibilità, kompla l-eks kummissarju Ewropew, iżda kollox se jisplodi f'wiċċhom. John Dalli jisħaq li minn hemm wara din il-vendetta ma jinteressaħ minn xejn ħlief milli jwaqfu milli jagħmilhom il-ħsara fl-elezzjoni ġenerali li ġejja. Iżda hu għall-eks kummissarju Malti għandu l-obbligu li jressaq il-kritika tiegħu bħala ċittadin Malti u jara li dan il-pajjiż ma jitmexxiex minn klikka. Din hija sitwazzjoni, tenna John Dalli, li se jkun qed jiġġieldilha.